Semmexxi gvern li jagħti serħan il-moħħ. Dan kien il-messaġġ ewlieni ta' Robert Abela fl-ewwel indirizz tiegħu lin-nazzjon bħala Prim Ministru ta' Malta. Il-Prim Ministru qal li l-gvern li se jmexxi se jkompli jwettaq il-wedijiet fil-manifest elettorali li kiseb mandat b'saħħtu bih fl-2017. Il-prijoritajiet tagħkom huma l-prijoritajiet tiegħi. L-aspirazzjonijiet tagħkom huma l-aspirazzjonijiet tiegħi. In-nies iridu l-istabilità u s-serħan il-moħħ biex pajjiżna jkompli jimxi l-qudiem. U millum stess jien bdejt naħdem biex inkomplu nwettqu l-manifest elettorali li fl-2017 ksibna l-fiduċja tal-maġġoranza kbira tal-Maltin u għawċin dwaru. Il-Prim Ministru kompla jitkellem dwar il-ħtieġa ta' aktar ħolqien tax-xogħol biex pajjiżna jibqa' miex il qudiem. In-nies trid l-għaqda nazzjonali u dik se nagħtuhom saħaq Abela. In-nies iridu l-istabilità u s-serħan il-moħħ u dak se nagħtuhom. In-nies trid l-għaqda ta' nazzjon wieħed u dik se nagħtuhom. L-għaqda nazzjonali li dejjem rebħet fuq il-biża'. L-għaqda li dejjem għamlitna b'saħħitna, aktar b'saħħitna. Aħna l-kollu lied ta' pajjiż wieħed maqut li nfittxu dak li għaqadna u nwarbu dak li jifridna. Aħna l-koll aħwa Maltin u għawċin. Issa il-ħidma tkompli. Qiegħed hawnhekk bħala l-Prim Ministru tagħkom tal-Maltin u l-għawċin kollha. Flimkien se nkomplu mexjin il-qudiem. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.